Il-Malta Eurovision Song Contest 2017 hemm fit 18 ta' frarru llum magħna nagħtu bonġur lil Rhiannon. Kif inti Rhiannon? Qed nħobb jaċċi li narak aħna konna ltqajna fi programm li konna nagħmlu hemm. Naħseb illu xi sentejt għadak hemm Strada, il-programm tas-Sibt Warn of Sinar. Minn dak iż-żmien law il-karriera tiegħek komplet tikber tiżviluppa. U ktibtu din il-kanzunetta u bċikka. Kif jgħid il-Malti, edha fil-Malti Eurovision, għalfej bċekka u kif ġiet din il-kanzunetta? Bażikament, Fearless hija prodotta ħidma bejni u bejn Ciprien Kassar, jiena kont edha involuta fil-lirika u fil-mużika, mumba bdejna nagħmlu produzzjoni flimkien. U bħala kanzunetta, ġifieri kienet kanzunetta personali, li ktibt fuq esperjenzi personali tiegħi, u ħareġ prodott finali ta' Fearless. U dak iż-żmien kien hemm il-sottomissjonijiet. Is-sottomissjonijiet tal-Eurovision u Ciprien beda jħajjarni għalli ejja nippruvaw. Inti qatt ma kont fajt kanzunetta ġifieri? Alright. Naf li di l-ewwel darba ma jkun hemm min ġieli tafa' kanzunetta u ġifieri qatt ma tfajt kanzunetta. Din id-darba tfajt kanzunetta u għaddejta. Għaddiet. Proprja kelli snejn jiena għaddew mal-aħħar 60 u mbagħad għaddiet Fearless mal-aħħar 16. Proset, aħna ser ikollna illi naraw din il-kanzunetta u nisimaw il-lyric video ta' din il-kanzunetta. Il-kanzunetta hija Fearless mill-Malta Eurovision Song Contest 2017 Rhiannon.
Rhiannon, Fearless, il-kanzunet tal-Malta Eurovision Song Contest 2017, proset u auguri għal din il-kanzunetta mela ħajtlaq il-ħin ta' 10 minuti bħalma nagħmlu mal-kantanti kollha żilli numru. Il-numru 5. Il-numru 5. Dal-aħħar bdejt tinteressa aktar ruħek biex tikkomponi u tikteb il-mużika tiegħek, hux vera? Ekku, ekku. Għaliex, jiġifieri l-ewwel il-kant. Issa tidħol iktar fil-li tikkomponi u tikteb il-mużika? Eħe, l-ewwel ħaġa li artist naħseb huwa għandu jagħmel illi inti taqbad l-instrument tiegħek, li pereżempju tiegħi huwa l-vuċi u inti dak dejjem tirfinaħ. Meta inti tasal f'ċertu punt illi tajt iva jiena konfidenti li jiena naf nagħmel dawn l-affarijiet, imbagħad inti dejjem tmur pass il quddiem, dejjem pass il quddiem. Jiena ta' 10 snin bdejt nistudja l-pjanu wkoll, allura speċi bdejt anke fix-xena tal-mużika, u mbagħad kombinajthom flimkien. Komplejt istudjaħ il-pjano jew waqaft kon? Le, le, komplejt, komplejt. Għalissa ovvjament iktar nifoka fuq il-kant mill fuq il-pjano, pero iva x-xol emmek. Ġifri l-qudiem qatt naraw, ġifri artista Rhiannon inkompluta, ġifri li tikteb il-mużika tagħha, li tikkomponi. Dak huwa lan. Ġifri għad forsi l-qudiem ikollok xi album li tkun għamiltu inti. Dak huwa lan, dak huwa lan. Nawgurawlek, minn soqsija oħra tieni numru. Numru 7. Il-numru 7. Wara performance importanti, eżempju dik li ser tagħmel fit 18 ta' frar fl-MFCC waqt il-Malta Eurovision, eżatt kif tinżel minn fuq l-istage, x'tagħmel normalment Rhiannon? Iċċempel lil xi ħadd biex tara kif mord, issaqsi lil min ikun miegħek backstage isba' kif ħriġna, tara l-kummenti fuq Facebook. Le Facebook l-aħħar ħaġa li nara. X'tagħmel eżatt kif tinżel minn l-istage? Ħaġa li nagħmel jiena mmur fuq il-familjari tiegħi u fuq min ħajkun hemm miegħi naħseb dik in-nar u ħansaqsihom kif mort. Dik naħseb l-ewwel ħaġa li se nagħmel. Imma żgur li se nirrilassa. Għax bħalissa eħe, għax bħalissa xi tata tkun daqs. Għaliex tagħmel qabel titla fuq l-istejġ imbagħad? Qabel nitla fuq l-istejġ. L-aħħar ħaġa. Naħseb nirrost talib jiena, ngħid talba, u nitla. Imbagħad. Imma le, imma jiena bniet ma' kalma ta' ġifieri, imma eċitata li jiena looking forward li ħerqana biex nipperformja. Numru? Il-numru 11. Il-numru 11 sal-lum li ma tqis li kien l-akbar suċċess tiegħek, mhux biss mużikali, jiġifieri anke forsi fil-ħajja privata tiegħek jew naf skola jew jien naf affarijiet oħra, l-akbar suċċess tiegħek. Issa wasalt l-aħħar sena teżi qiegħda l-aħħar sena l-università. Xi tistudja? Qed nistudja European Studies and Communications. U issa wasalt fl-ħar stadju, ġifiri għamilt progress kbir, issa wasalt fl-ħar l-ħar bieċa biex ġistena nigradwaw. Għal novembru? Ekku. Narok bit-toga f'novembru. Narok bit-toga. Tajjeb. Numru? Il-numru 3. Il-numru 3, 8 snin ilu bdejt taħriġ jgħidu lu SLS, Speech Level Singing. X'inhu dan it-taħriġ? Mela, dan huwa taħriġ modern, taħriġ kontemporanju tal-vuċi li kif qiegħed f'ismu, inti tkanta daqs li kieku inti qiegħed titkellem. Għaw Malta sfortunatament. Inti tkanta daqs li kieku qed titkellem. Ġifieri il-vokali tiegħek tużhom daqs li kieku inti qed titkellem. It is vocals. Ġifieri ma tagħmilx sex force fuq il-vuċi. Sfortunatament hawn din l-istigma u din l-idea li inti biex tkanta hemm tagħmel xi tip ta' sforz jew hemm għandek bżonn toqgħod f'xi pożizzjonijiet. U dan it-taħriġ bażikament jurik li m'għandekx bżonn. Fim. Tallimna xi ħaġa llum. Mela għaddew 4 minuti fadlina 6 minuti biex nagħmlu l-10 minuti bħal kantanti kollha tieni numru? In-numru 15. In-numru 15. Xi ħadd li qatt ma segwa l-Malta Eurovision Song Contest. Tajjeb, xi tgħidlu biex isegwih din is-sena? Ħajkun hemm jien. Le, dis-sena naħseb illi hemm livell ta' diski professjonali ħafna, hemm anke livell ta' kompetizzjoni din is-sena. Snin ta' qabel forsi kontajt iva dik id-diska se tirbaħ jew dik id-diska llum. Disa jisu memx. Din is-sena mhux illi tajt iva dik. Hemm ħafna talent u hemm ħafna talent ġdid ukoll. Numru. Numru. Għandek sa 30, eh? Tnejn. Numru 2. Żvantaġġ wieħed li inti parteċipant tal-ewwel darba fil-Malta Eurovision. Dis-sena hija 100% televoting u
il-fatt illi forse ma tkunx daqshekk popolari huwa vantaġġ naħseb pjuttost kbir. Imma jingħad nippjana li mmur hemmhekk nagħti l-performance tiegħi mbagħad naraw. Tajba, eh? Għatfa ġibiet. Xe t-istudi European Studies? European Studies, batkament jifoka studi tal-Unjoni Ewropea. Jidħol fuqsma ta' politika, ekonomija, integrazzjoni tal-Unjoni Ewropea u anke fuqsma tal-liġi. Kif se tamalgama dal-istudju, dan ix-xogħol il-qudiem mal-mużika? Ifimni, huwa it-tnejn huma interessi diversi, ma t-tnejn huma interessi li inħossni tajba fihom. Allura fimni, mbagħad naraw. There's a plan A and there's a plan B. Tieni numru? In-numru wieħed għandu mażel. Numru wieħed, kif bdejt fix-xena mużikali jekk li minn ta' xi 10 snin? Jiena bdejt ta' 3 snin. Ta' 3 snin, all right. Għaliex bdejt il-kant, jiġifieri u minn skopra t-talent tiegħek? Il-ġenituri tiegħi jiena jgħidu li minn meta kon żgħira jiena bdejt nuri dawn l-interessi, jiena mrawma fil-mużika x'missieri u l-mama tiegħi huma fanatiċi tal-mużika li jinkollu jisimgħu l-mużika d-dar, allura tlaj f'dan l-ambjent li dejjem nisma' l-mużika. Mbagħad pereżempju kienu jarawni li jew naqbad il-brush u nibda nkanta. U speċi ommi pereżempju l-iktar partikolarment dejjem kellha xewqa li tkanta hi. Imma miskina id-don m'għandix. Allura meta bdiet tara illi speċi jiena qed ninteressalu hi kienet ħadditni Andorin Galion tal-mina minn hawnhekk. U kont bdejt. Kont fil-Korta Dorin Galia? Eżatti, konna fil-Korta Dorin Galia. U. Għalla ġili ġejta hawnhekk f'xi programmi. Kemm konna niġu għaw fil-Milit. Fil-Korta Dorin Galia, eżatt fi żmien il-Milit. Mela, mela. Dimek insibu f'l-arkivi tagħna x'imkien insibuk naħseb. Żgur se sebuni, żgur. Numru. In-numru 13 ma diltux. In-numru 13 le. Xi qabdek iddwejjaq l-aktar Rhiannon? Il-moħrija fuq l-annimali. Vera? Ħafna. Għal-qalbek l-annimali? Iva, jien għandi kelb. X'ismu? Papaj. X'ismu? Papaj. Għax imur ma missieri fuq id-dajs, allura ngħidulu sailor. Sailor dog. Ittieħ l-spinaċi u hekk. Le, le, ma jew spinaċi. Numru, fadlina l-aħħar jisu ftit aktar minn żewġ minuti. 20. Il-numru 20. Tuża jew għandek Lucky Charm? Iva. Pallum l-lum mhux hija tfu, għax nibda li nitilfu. Però hemm ċurkett jaqgħu? Nitlef ħafna affarijiet jien. Qedlek xi ċurkett? Iva ċurkett. Ara, tu x'inhu s-sinifikat tiegħu dan ġifier tuża ħdejja. Huwa l-engagement ring tal-mami. Ommi dan speċifikament tal-Eurovision. M'għandix Lucky Charm ninżamma għal dejjem. I għalti jina nixtieq li nkun parti minn din l-esperjenza miegħek. Għalti allura nixtieq dan iċ-ċirket. Jiġifieri mhux Lucky Charm li dejjem kont tużah minn. Le, mhux għal l-esperjenza. Jiġifieri dak naħar jkun ħatkun libsa l-engagement ring tal-mama. Numru? In-numru 19. In-numru 19, kif tiddeskrivi lilek f'kelma waħda? Toqgħod xidduli mal-lużar jew xi sentenza twila, kelma waħda. Bubbly. Bubbly. Tajjeb. Numru? Il-numru 3. Numru 3 ġettuli. Sorry, mela l-erba. L-erba. Il-kant għalik huwa popolarità jew karriera? Naħseb l-ebda. Il-kant jiena lija huwa mod kif nesprimi lil nifsi. Qatt ma ħares leh bħala. Ġifier il-karriera iktar tara fl-istudji li qed tistudja l-European Studies. Mhux neċessarjament, jiena nara xi opportunitajiet għandi. Il-kant dejjem kien xi ħaġa li jien użajt bħala eżerċizzju terapewtiku. Ma tagħmlux imma biex tidher jew biex issir popolari. Naqgħu xejn. Dejjem għamiltu għax inħobb nagħmlu. U għalhekk għatlek ma nistax ngħid x'karriera nkun se nieħu għax eventwalment karriera titkun xi ħaġa li inti tħobb. Numru, naħseb nikol aħħar waħda? 6. In-numru 6, kont ħriġt is-single Take a Look ftit ta' snin ilu. X'tgħidilna dwar dan il-proġett naf li kienet anke għamlet tħidt anke f'ċertu stazzjonijiet lokali wkoll u x'fejn. Take a Look kienet l-ewwel single tiegħi, kienet irrekordjata Londra ma' producer barrani Ramzi Sleiman u l-istess kienet l-ewwel kanzunetta li kont ikkomponejt jiena bħala lirika. U minn hemm titriq tiegħi li waslet nisa hawnhekk.
Fadlina l-aħħar 15 sekonda, numru. Seba. Numru seba t-tuli. Minja. Kanzunetta l-Eurovision għandha jkollha vuċi, mużika tajba, show tajjeb, x'inhuma l-ingredjenti għall-kanzunetta tajba? Kollha jrid ikollox. Tlet minuti tituri kollox. Mela, għaddew l-10 minuti tiegħek bħalma minna mal-kantanti kollha konklużjoni għall-qubdin, kompli li din tajjeb. Don't you dare you try me. You're done fooling me. Now I'm fearless. Go out. The door is still clear. You can't hold me still. Now I'm fearless. Proset, kompozitor u autor tal-kanzunetta? L-autrici hija jiena u l-kompozitor huwa Ciprien Kassar. U l-kanzunetta jisima? Fearless. Auguri Rhiannon għal-Malta Eurovision Song Contest 2017. Unkomplu l-programm tagħna tafu kull nhar erba' f'dawn il-ħiniet ikollna magħna l-pedjatra Dr. Joseph Mizzu ħammur in-naħa l-oħra tal-istudio u sana niltaqa' mal-pedjatra. It-tifel kien jidher b'saħħtu meta daħal jorqod filgħaxija. Matul il-lejl qam jisol bħal qisu kelb jinbaħħ. Għandu krup. X'għandhom jagħmlu l-ġenituri f'dawn iċ-ċirkustanzi?